Il-baġit li se jiġi preżentat nhar it-tnejn mhux se jiffoka fuq in-numri imma fuq in-nies. Hekk stqarr il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li indirizza lil dawk miġbura fiċ-ċentru Laburista ta' Qormi waqt il-laqgħa ġenerali distrettwali tas-sitt distrett. Se jkun inċentivat min jixtieq jaħdem u l-poplu se jkun edukat biex ifittex il-bżulija il-Prim Ministru. Se jkun imħabbar li dawn l-aħħar 8 xhur id-deficit niżel taħt 3%. Bi pjaċir inħabbru illi wara illi ħadna wirt tad-deficit tal-baġit ta' 3.3% għada ħanħabbru li fit-8 xhur irnexxielna dan id-deficit nerġgħu inniżluh taħt 3%. Il-Prim Ministru żied li filwaqt li gvern preċedenti foka biss fuq it-teħid ta' taxxi, dan il-gvern interessat f'miżuri li jnaqsu d-dejn nazzjonali u li jattiraw investiment lejn pajjiżna. Hawnhekk semma ċittadinanza b'investiment. Stmer in-negattività tal-Partit Nazzjonalista u fisser kif l-oppożizzjoni tinsab maqsuma fi 3 fazzjonijiet. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li filwaqt li jirrispetta lil min jaqbel iżda jixtieq emendi u lil min assolutament ma jaqbilx mal-prinċipju ma jistax jifhem lil Simon Busuttilu dawk ta' madwaru li qed jgħidu li ma jaqblux mal-iskema iżda fl-istess waqt jinsistu li l-gvern għandu jbiddel ċertu miżuri fl-istess skema. Il-Prim Ministru stqarr li mhux minnu li l-oppożizzjoni mhux qed tkun konsultata fit-teħid ta' deċiżjonijiet. Il-vera problema żied jgħid hija nuqqas taqbil fih dan l-oppożizzjoni. Mhux minnu lanqas li jekk jerġa' jsib ruħu fil-gvern jista' sempliċiment ineħħi ċ-ċittadinanzi kif ifettillu. Qed jgħid li jrid jiġi elett biex meta jiġi elett jibqa' għaddej minn fuq il-Kostituzzjoni u jibqa' għaddej minn fuq iċ-Charter Ewropew tad-Drittijiet tal-Bniedem. Ara kos fejn spiċċa il-Partit Nazzjonalista. 10 snin ilu daħħal lil Malta fl-Unjoni Ewropea u llum irid jikser iċ-Charter Ewropew tad-Drittijiet tal-Bniedem. Spjega li fil-futur qrib se jkun hemm pajjiż ieħor Ewropew qrib Malta li huwa interessat fl-Individual Investors Programme. L-oppożizzjoni qed tilab f'idejn kumpanija li trid dan il-programm jieqaf għax ma ħaditu xi stqarr Joseph Muscat. Żied li aktarx li huwa fl-interess ta' din il-kumpanija li l-programm ta' Malta jdum kemm jiflaħ. Iżda l-gvern mhux lest iħalli pajjiżi oħra jaslu qabel Malta. Fil-baġit illi ġej stqarr il-Prim Ministru se naraw gvern illi jwettaq dak li wieħed. Meta għada tkunu qegħdin tisimgħu il-Ministru tal-Finanzi jitkellem u jasal għal dak il-parti tal-baġit fejn iħabbar illi minn Marzu li ġej ħajkunu kif imwiet qed jorħsu l-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Ftakru li ħadd ieħor kien jgħid Alice in Wonderland. Ftakru li għal ħadd ieħor kieku f'Marzu li ġej mhux joħsu l-kontijiet, jolew kienu ħajerġgħu dal-kontijiet.